Hemm Miktub, programm ta' tagħlim Bibliku mwassalilkom mill-Komunità Messianic Malta. Il-kellim tal-lum, Mark Nistivala. Insellmilkom u nilqakom għal programm ieħor Hemm Miktub. Infakkarkom illi bħalissa f'din is-sensiela qegħdin diskutu dik li ħafna jsibuha bħala ir-rapture, il-ħatfa tal-Knisja. U sissa rajna kif f'Apokalissi kapitlu 12 versi 13 u 14 naraw illi ser jiġi żmien fejn Alla jaħta fil-poplu tiegħu u jitfgħu ġo deżert fejn hemmhekk se jkun mitmuħ għal perjodu l-kelma tedinna ta' żmien, żewġ żminijiet u għal nofs żmien. U dak jfisser perjodu ta' 3 snin u nofs. L-istess 3 snin u nofs li semmejna se jkun il-perjodu ta' tribolazzjoni. Se jkun dak iż-żmien fejn il-poplu jittieħed fid-deżert sabiex il-poplu Iżraelit ikun jista' jaħrab mill-qilla ta' Satana u se jkun mitmuħ hemmhekk, se jkun protett u Alla sejr jieħu ħsiebu. Imma edna kif ser ikun mitmuħ. Hekk ħallejna l-aħħar programm x'se jkun qed jiekol dan għall-poplu li Alla se jaħtaf u se jitfa' fid-deżert biex ix-xitan ma jkunx jista' jmissu waqt li jkun qiegħed fid-dinja. U dana jedunna il-profeta Iżajja li huwa l-ikbar profeta fit-Testament l-Antik. Tkellem ħafna permezz tiegħu Alla l-missier u bħalma għedna li Alla ma tkellimx għal xejn u l-messaġġ qiegħed hemm għalina. Jekk tiftħu l-Bibja tagħkom fi Iżajja kapitlu 35 vers 1. Ħanaqra bil-Malti mbagħad ngħid xi ħaġa wkoll fuq il-verżjoni Ingliża għax hawnhekk għandna il-problema fejn insibuha ħafna fil-Bibja meta tiġi translatjata tiġi maqluba minn lingwa għall-oħra u jintilfu ċertu kliem allura jintilef ċertu suġġett u ċertu kliem ikun qiegħed hemm biex jagħmel is-sens mingħajru titlef is-sens ta' Alla x'qed jgħid lill-poplu. Iżajja 35 vers 1. Ħajfirħu d-deżert u l-art maħruqa. Fil-fatt bl-Ingliż tajtek. Ħajfirħu id-deżert u l-art maħruqa għal-jom. Għal-jom għal-min fil-faddina issibu jekk intom taraw il-verżjoni King James bħalma dejjem aħna ngħidu. Għal-min għandu l-King James Version ħajsib dik il-kelma for them għal-jom. Ħafna mela ħajfirħu id-deżert u l-art maħruqa għal-jom. Dawk li ħarbu mill-qilla ta' Satana. Għal dawk qed jirreferi. Għal dawk li ħarbu mill-qilla ta' Satana. Għaliex qed jifiraħ id-deżert għax irnexxilhom jaħarbu, ma rnexxilhomx jaqgħu taħt Satana. Ħajifraħ ix-xari u jwarrat diġà għandna indikazzjoni ta' x'ser jiġri fejn ser ikun dan il-poplu, ħajifraħ ix-xari u jwarrat. Ħajwarrat bħar-ranġis. Dan huwa l-istess dak li hemm imsemmi f'Revelazzjoni kapitlu 12. Il-poplu tal-Alla se jkun fid-deżert u se jiġi mitmuħ. Kif se jiġi mitmuħ? Għax ġiġa qed naraw ix-xari li ma jkun feħ xejn normalment se jwarrat. Għaliex għax se jkun ferħan li dal-poplu ġi fih ħarab l-isċitan issa ġie jammar fih. Allura ħajwarrat biex kun jista' jiekol. Ejja ħankomplu Iżajja 35 versi minn 2 sa 5 ħanaqra. Ħatifraħ fuq li tifraħ taqbes u tanni qed jitkellem tinsiex fuq id-deżert u fuq l-art maħruqa. Sebħ il-Libanu jingħata lila, il-ġmil tal-Karmel u ta' Xaron. Għad jaraw is-sebħ tal-Mulej, il-ġmil ta' Alla tagħna. Qawwu l-idejn mitruħa, saħħu rkubtejn imreda. Għajdu vers 4, araw kemm sebi dal-vers. Għajdu lil dawk b'qalbhom imbeżza. Għamlu l-ħila la tibżawx, araw Alla tagħkom ġej jitħallas. Il-ħlas ta' Alla wasal u stess ġej biex isalvakom. Melax, qed jgħid il-profeta qed jgħid isma' dan il-poplu li qed fid-deżert qed jgħidlu fraħ għalkemm qiegħed b'qalbek imbeżza. Ovvja kien imbeżza x'danna dejjem jaħseb illi se jiġi ix-xitan
u jattakkaħ. Tinsawx bibtijaj, dan huma affarijiet li dirġa rajna fit-Testament l-Antik għal minnu familjari mal-tib tal-Esodu, daw l-affarijiet diġa ġraw meta l-poplu kien fid-deżert u kien jibżaw kien jgħidlu aħjar ħallejtna fl-Eġittu konna niklu l-laħama u xbajna niklu dejjem l-istess manna, aħjar ħallejtna mmutu fl-Eġittu x'ġibna nagħmlu biex imutwaw, kienu jibżaw. Imma dak huwa kollu affarijiet profetiċi ħbib tiegħi, dak li rajni dak iż-żmien ser nerġgħu narawh. B'dan il-ħsieb tu taqraw il-ktieb tar-Revelazzjoni. U għalhekk alla permezz ta' Eżejja qed jgħidilna tkunux imbeżza ma' dak iż-żmien meta tkunu hemmhekk, għamlu l-ħila li tibżawx, araw Alla tagħkom ġej jitħallas, il-ħlas ta' Alla wasal u stess ġej biex isalvakom. Hemm qiegħda t-tama tagħna, hemm qiegħda l-fidi tagħna. Nafu li Alla ġej biex jisalvana biex joħodna minn taħt idej ix-xitan, se joħodna fid-deżert. U minn ġol id-deżert irridu ngħaddu għal x'imkien ieħor, imma dak xi ħaġa li niġu għalha aktar tard. Qed jgħid ta' qalbhom imbeżza, kienu mbeżżina x'ħalbhom minn taħt Satana. U l-vers qed jitkellem hawnhekk fuq meta jerġa' jiġi Jaxua u jsalva lil dawk li hemm fid-deżert. Fuq dak iż-żmien qed jitkellem hawn biex mhux forsi xi ħadd jgħidlu le dak żmien Mosè kien qed jgħid Iżajja ġie ħafna wara Mosè. Iżajja hekk qed jagħti profesija, l-istess profesija li Alla tagħna permezz tal-Apostlu Ġwanni fil-Ktieb tar-Revelazzjoni u qed jgħidilna qawwa qalbkom meta tkunu fid-deżert. Se jkollna x'nieklu ħajkollna x'nixorbu diġà rajna. Ix-xara ħajwarrat u Alla qed jgħidilna tibżawx, jien ġej biex insalvakom. Qed jitkellem fuq meta jerġa' jiġi Jaxua wara it-tribolazzjoni biex jiġbor lill-Iżrael u x'jagħmel u jitħallas mid-dinja u l-ħażen tagħha. Dak li ġej jagħmel Jaxua. Ejja ħankomplu. Iżajja 35 vers 5. Imbagħad jinfetħu għajnej l-omja. Jinfetħu id-nejn it-torox. Imbagħad it-sopp jaqbes bħalla żiela u l-sin l-imbikma jinħal bil-ferħ. Xrajna ħbib tiegħi. X'qed narawha, jiena x'dejjem ngħidilkom, il-Vanġelu, il-bxara tajba mhijiex xi ħaġa li kitebbu fuqha Mattew, Luqa, Mark u Ġwanni. Il-bxara tajba tinsab fit-Testament l-Antik. Din hija l-bxara tajba illi tsopob jaqbżu bħalla żiela l-sin imbikkem jinħal bil-ferħ, il-widnejn jinfetħu, l-omja jaraw. Din hija l-bxara tajba. Dan huwa li ħajseħħ meta jiġi Jaxua u jisalvana u joħodna miegħu għal dejjem. U mbagħad ma jkunx hemm aktar minn dal-affarijiet. Iva araw kif ikompli l-vers, vers 6. Iva jġiel l-ilma fid-deżert u l-widien fix-xari. Fid-deżert se jibda jkun hemm l-ilma, fix-xari fejn ma jikber xejn se jkun hemm il-widien. Fl-art maħruqa tinbidel fadira u l-art nixfa fejjun ta' ilma ġieri. Da qed jitkellem fuq dak iż-żmien ħbib tiegħi. Dak iż-żmien fejn se nkunu qegħdin miġbura protetti minn Alla, ix-xitan ma jistjamlilna xejn f'dak iż-żmien. Ma jistax jattakkana, jieqaf id-dmuħ, jieqaf il-biki. Din hija l-bxara tajba li tkellem fuqha Jaxua. Allura issa nafu li dan ix-xahar ser ikun fid-deżert. Dan ix-xahar fid-deżert se jkun fejn ser jinfetħu lejjun ta' ilma u l-popli jifirħu. Għaliex jifirħu? Għax fil-li qegħdin minbeżza jaħsbu li ħajmutu bil-ġuħ u bil-għaġġ bħalma kienu għamlu fi żmien Mosè. Meta mbagħad Mosè kellu jaħabbat mal-blata u r-rabja għax ma ġiex l-ilma mill-ewwel. U d-dubita. Imma li qed jgħidilna tibżawx meta tkunu f'dak id-deżert, jien ħantikom l-ilma, jien ħantikom tiklu. U żommu nota ta' din id-deskrizzjoni tax-xahar fid-deżert, għax ser nirreferu għalija l-qudiem biex nifhmu aktar dwar dak iż-żmien u dan is-suġġett. Imma x'qed naraw sissa qed naraw dik li ħafna jsejħu l-rapture illi hija il-ħatfa ta' dawk li verament jemmnu f'Jaxua l-Messija u li jħarsu l-kmandamenti tal-Alla, daw se jinħatfu Alla se jħodhom f'deżert u f'dak id-deżert se jieħu ħsiebhom għal perjodu ta' tribolazzjoni ta' 3 snin u nofs u ħajtihom jiklu u ħajtihom jixorbu. Id-deżert se jagħmel l-ilma fih. Fid-deżert ħajkun hemm il-ħaxix se jikber il-frott, se jikber l-ikel biex dal-poplu jkun jista' jiġi mitmuħ. Ikun jista' jiekol u jixrob u jaqpa' jgħix. Qed naraw li l-art maħruqa tinbidel fadira u l-art nixfa fejjun ta' ilma ġieri.
fejn qabel kienu jimteddu x-xakkali, issa hemm il-ħmiemel tal-qasab u l-ġummar tgħid il-kelma. Vers 7. Vers 8. Hemm ikun hemm triq isejħula it-triq il-qaddisa. Ħadd imniġġes ma jgħaddi minnha u l-boloħ ma jġerrawx fiha. Ma jkunx hemm miljun u ebda bima feroċi ma tiltaqa' ma titla minna jgħaddu il-mifdijin. Dawk li huma mifdijin biss sar jgħaddu minna, mhux se jkun hemm min ifixkel fiha f'dak il-post. Alla lek se jieħu l-poplu tiegħu hemm biex ma jkunx infixkel. U ma ħajkun hemm l-ebda deni fuq dan il-poplu ma ħassil l-ebda ħsara. U mhux se jkun hemm min jipprova jkissru jipprova jwaqqgħu. Hawnhekk Iżajja qed jgħidilna x'ser ikun dak il-poplu li ser jiġi mitmuħ fid-deżert. F'Revelazzjoni 12. F'Revelazzjoni 12 jgħidilna li il-poplu ħejġi mitmuħ u hawnhekk Iżajja qed jgħidilna x'ser jiġi mitmuħ. Se jkun hemm l-ilma, se jkun hemm il-ħaxix. Fix-xari, mhux tab xejn se jkun ferħan il-poplu. Se jsir, ser jiġri l-impossibbli f'dan il-post. Alla ser jieħu ħsieb il-poplu tiegħu, ser jipprovdi għalihom, mhux ser imutu bil-ġuħ bħalma beżgħu fi żmien Mosè meta kien għaddej minn dak l-Eżodu. Għax fuq hekk qed nitkellmu fuq l-Eżodu l-kbir issa. The Greater Exodus jissejjaħ dan iż-żmien. Dan huwa l-perjodu fejn se naraw dak li ġara meta ħareġ il-poplu mill-Eġittu se nerġgħu narawh isir fuq skala ħafna ikbar din id-darba. Skala ħafna ikbar. Iżajja 35 vers 10. Jerġgħu lura l-mifdin tal-mulej u jidħlu f'Żijon jgħidu bil-ferħ, ferħ ta' dejjem fuq rashom, il-ferħ u lena jiksbu u jgħibu swit il-qalb u l-krib. X'qed jgħidilna Iżajja? Il-mifdija tal-mulej, halleluja. Dawk li huma mifdija li x'jemnu f'Jaxua ħamaxija Jaxua l-Messija, għax jemnu fih u għax jemnu fih ħarsu l-kmandamenti tal-Alla, daw huma mifdija. U daw huma n-nies li issa minn ġod deżert jistgħu jidħlu ġewwa Sijon. Qed tarawh il-pattern ħbib tiegħu, huwa l-istess pattern. Alla se jaqbad il-poplu tiegħu u joħorġu minn din id-dinja li tissejjaħ l-Eġittu. Għaliex? Għax fl-Eġittu l-poplu tal-Alla kien maħqur. Mela Alla se jaqlana bħalma qala l-poplu tiegħu mill-Eġittu u ser jitfana fid-deżert bħalma ddefar il-poplu tiegħu fid-deżert. U minn ġod deżert il-poplu tiegħu għadda l-Art Mweda għal ġewwa Ġerusalemm. U hekk se jiġrilna minn ġod deżert, issa naraw iktar il-qudiem jiġi Jaxua u se jiddaħħalna hu fl-Art Mweda. L-istess ħaġa qed naraw, dik hija l-ħatfa tal-Knisja, dak li ġara trid jerġa' jiġri ħbib tiegħi. Qed ninnotaw xi ħaġa familjari imma qed tinnotaw kif ser naħarbu minn taħt idejn l-għadu, Jehovah se joħodna fid-deżert u jdaħħalna fl-art ta' Iżrael. Din diġà ġrat darb'oħra. Ir-ritorn tal-poplu tal-Alla fl-Art Mweda se tkun l-istess bħalma kienet fi żmien Mosè ħbib tiegħi. Daqshekk se tkun sabiħa, daqshekk se tkun glorjuża. Apokalissi 12 vers 15. U s-serb minħalqu xeħet wara l-mara bħal xmara ta' ilma biex iġorra miegħu. X'inhi din l-xmara? Tinsewx aħna qed nitkellmu hawnhekk simboli, qed nitkellmu fuq simboli illi kif edna fil-programmi ta' qabel Ġwanni seta' jiddiskrivi permezz li kien diġà qara x'kiteb Daniel u Daniel meta tal-profezija tiegħu tkellem fuq monstri u l-istess ħaġa qed jagħmel Ġwanni għax ġejb l-istess mentalità. U aħna b'dik il-mentalità rridu naqraw għall-kelma tal-Alla. B'dik il-mentalità rridu naraw Alla x'qed jgħid. Mhux b'xi mentalità Amerikana jew Ewropea jew Afrikana. Le, bil-mentalità illi Alla tal il-poplu tiegħu, il-poplu ta' Iżrael. Ejja ħalli nkomplu. Is-serb minħalqu xi ħed wara l-mara bħal xmara ta' ilma biex iġorra miegħu. Forsi ħafna qed jimmaġinaw xi draguna u joħroġ ħafna ilma minħalqu ħafna nies jerqu xi tsunami kbir. Le, mhux qed jgħid hekk hawn. L-xmara ta' ilma aħna dejjem nafu li l-ilma hija l-kelma. L-ilma fil-Bibja dejjem kienet il-kelma tal-Alla. Min jixrob minn dik il-kelma qatt ma jaqbdulax għalinna Jaxua. Imma bħal mandu il-kelma Alla u li bija qatt ma jaqbadnax u li tmexxina għal ħajja ta' dejjem, l-istess għandu xmara ta' ilma x-xitan. U x'inhi din xmara ta' ilma? Twemmin fals. Reliġjonijiet folots.
Dottrini ħżiena, dottrini folot, dan huwa kollu ilma li x-xitan qed jitfa' fid-dinja. U se jiġi żmien meta se jkun tant kbir, se jkun tant qawwi illi se jipprova jitfa' anke fuq dak li verament jemnu biex jipprova jkaxkarhom miegħu Satana. Imma diġà qed naraw illi mhux se jirnexxielu jkaxkar il kulħadd il għaliex bħalma diġà għedna ser ikun hemm min jiġi maħtuf sinjal li ma tkaxkarx, se jkun hemm dawk li għadhom is-siġillati għalkemm ma nħatfux huma s-siġillati u ma jista' jagħmilhom xejn ix-xitan għaliex dawk qegħdin hawn sabiex imexxu il-kelma ta' Alla, l-ilma ta' Alla. Imma ma l-ilma ta' Alla, ma l-kelma ta' Alla se jkun hemm l-ilma tax-xitan, it-talim tax-xitan, il-kelma tiegħu. Li hija il-One World Order u l-New Religion. Il-One Religion, li kulħadd irid jemmen din. Ejja ħankomplu, Apokalissi 12 vers 16. Imma l-art għenet lil-mara. L-art fetħet ħalqa u xorbot ixmara li dragun kien xeħet minn ħalqu. Vers 17, u dragun intela bil-korla għal-mara u mar biex jagħmel gwerra mal-qpija ta' nisila ma dawk li jħarsu l-praċetti ta' Alla u li għandhom ix-xhieda ta' Jexua. X'qed naraw daw iż-żewġ tifrus? Mela qed naraw li l-art għenet il-mara fetħet ħalqa u xorbot ixmara li dragun kien xeħet minn fuq ħalqu. Mela qed naraw li dana il-ħafna reliġjonijiet folots ħafna li huma il-poplu ta' Alla mhumiex se jaqgħu għalihom. Dawk li huma ta' Alla mhumiex se jaqgħu għal daw ir-reliġjonijiet folots, mhumiex se jkunu mhumiex se jimxu wara in-New World Order, mhumiex se jimxu wara il-One Religion. Dak li qed jgħid hawnhekk meta qed jgħid imma l-art għenet il-mara u l-art fetħet ħalqa u xorbot ixmara li tinsewx ixmara ta' dragun hija l-kelma il-reliġjonijiet folots li dragun kien xeħet minn ħalqu. U għalhekk dawn nies jaqpaw safja, dawn nies jaqpaw jemnu fil-Messija u se jaqpaw jimxu warajh, ara x'jedinna. U dragun intela bil-korla għal-mara, mela dragun intela bil-korla għal dak li qed ngħidulu aħna Iżrael u dawk li huma mlaqma magħhom issa u li Alla ħatafhom u ħadhom fid-deżert. U għaliex huwa rrabjat? Huwa rrabjat għax ma rnexxilux jerbħilhom. U x'ser jiġri għax ma rnexxilux jerbħilhom il daw? U mar biex jagħmel gwerra mal-qpija ta' nisela. Mela issa qed naraw hawnhekk f'dan il-vers Apokalissi kapitlu 12 vers 17 qed naraw id-dragun għax ma jistax jilħaq il dawk li Alla ħataf u ħadu fid-deżert ir-rabja u r-rabja tiegħu issa se jiżvoga fuq dawk li għadhom fid-dinja qed jirrealizzaw li dana ir-raġel huwa demoniku, dan ir-raġel qed imexxih ix-xitan, jirrealizzaw li dan ir-raġel huwa qarri u li t-talim tiegħu mhux tajjeb u li jixtiequ jerġgħu lura l-anti Jexua. U kontra dawk se jiġi, u kontra dawk se joħodha, kontra dawk se jiġġieled. Il-dawk se jittortura, il-dawk se jaqbatu jitfa' l-ħabs. Għalhekk qedtilkom f'programmi oħra dawn in-nies li jkunu għadhom qed jistudjaw il-Bibja, id-dar, ikunu qed jiskopru l-verità u jgħidu wara din il-verità mhux dak li qed jgħidilna dan il-bniedem ta' dnub. U jibdeċidu permezz tal-Ispirtu Santu li jibdew jistudjaw il-kelma ta' Alla u jkollhom il-Bibja d-dar u jibdew jagħmlu l-prayer meetings, jibdew jagħmlu l-Bible studies u jkun hemm min jikxifhom. U jkun hemm min imur u jirrapportom pereżempju l-pastor tagħhom jew dak l-street leader li se jkun hawn diġà tkellimna fuqhom dal-affarijiet, dawn nies li ħajkunu ħakkiema, dawn nies li ħajkunu opposta qegħdin fuq nies illi qed jistudjaw il-verità. U jkunu l-istess aħwa li qed jistudjaw magħhom li jitfawhom il-ħabs, ikunu l-istess saħwa li jistudjaw magħhom li jibatuhom għat-tertura u jista' jkun anke forsi għal-mewt. Ikunu nies li Alla stess kellimhom, ikun għamel perjodu jkellimhom daw in-nies. U jibdew ifittxu l-verità, u mbagħad meta jsibu minn għandu l-verità u jmorru jistudjaw miegħu, ikollhom change of heart, bidla f'qalbhom u flok ikomplu u jagħmlu dak li qallhom Alla, allura issa immorru u jikxfuhom mal-pastor tagħhom, mal-street leader, ma' min ikun qiegħed jieħu ħsieb daw ir-rapporti biex jaqbad daw in-nies. Daw l-affarijiet se jibdew jiġru ħbib tiegħi. Daw l-affarijiet kollha se jibdew jiġru u kollha u kontra daw ma tsew ħada Satana, daw li jmorru jiġu rrappurtati. Se jiġi brabja kbira fuq in-nisel ta' dik il-mara
fuq dawk li qed jemmnu bħal dik il-mara bħalma qed jemmen il-poplu Iżraelit. Kif jispiċċa l-lajn? U id-dragun intela bil-korla għal-mara u mar biex jagħmel gwerra mal-qpija ta' Nisila. Min huma l-qpija ta' Nisila? Ma' dawk li ħarsu l-praċetti ta' Jehovah u li għandhom ix-xhieda ta' Jaxxua il-Messija. Hawnhekk qed jagħmel inna ċara l-Apostlu Ġwanni. Anzi, hawnhekk qed jagħmel inna ċara Jaxxua l-Messija permezz tal-Ispirtu Santu, permezz li kellem il-Ġwanni, permezz li taħdin ir-revelazzjoni qed jagħmel inna ċara. Dawk li jħarsu l-praċetti talla, mela l-praċetti talla għadhom hemm biex jiġu mħarsa. Qed taraw kemm qarrieq, qed taraw kemm ħażin it-twemmin minn fuq il-pulpti tal-Knisja Moderna meta jiġi jedulek illum aħna m'għadniex taħt il-liġi, illum inti m'għandekx għalfejn timxi mal-10 kmandamenti. Qed taraw kemm huma nies imqarqa, nies li huma mqarqa u qed iqarqu b'ħadd ieħor. Forsi mhux it-tort tagħhom, forsi għadhom ma rrealizzawx li huma mqarqa. Imma rridu noqogħdu attenti ħbib tiegħi għax ma fadalx ħafna żmien. Iż-żmien għaddej. Alla paċenzjuż qed jistenna. Qed jistenna li dawk li huma tiegħu jersqu lejh. Imma se tiġi ġurnata meta se tisma' daqshekk il-bieb magħluq. U mhijiex se tkun faċli. Qed naraw kemm mhux se tkun faċli ħbib tiegħi. Qed naraw ser jiġri l dawk li mhux se jkunu maħtufa, dawk li mhux se jittieħdu ġewwa d-deżert fejn ser ikunu mitmuwa minn Alla u protetti minn Alla. Dawk li se jaqpaw mhix se tkun faċli għalihom. Ħankomplu nitkellmu fuq din il-ħatfa tal-Knisja għaliex hemm ħafna aktar xi tgħid, imma naħseb bħalissa diġà wara ġiex programmi fuq dan is-suġġett naħseb diġà qegħdin tirrealizzaw xi tfisser din il-ħatfa tal-Knisja. Dik li ħafna jsibuha bħala ir-rapture. Kemmi differenti mid-dottrina ta' dik li msejħa Knisja Kristjana Moderna. U hawnhekk fejn iridu noqogħdu attenti meta naqraw il-kelma. Tħallux il-bniedem imexxikom u tittemmen bil-forz dak li hu qed jgħid. Araw x'qed jgħid Alla, fittxu fl-Iskrittura bħalma qal Pawlu lill-Berejani. Il-Berejani meta kienu jisimgħu il-Pawlu jitkellem kienu jmorru u jfittxu fl-Iskrittura. U l-Iskrittura x'kienet bibtiegħi? L-Iskrittura kienet il-kodba tat-Testament l-Antik. Ma kellhomx il-kodba tat-Testament il-ġdid miktubin. Mela dak li qal Pawlu rridu bil-fors ifittxuh fit-Testament l-Antik. Mela jekk Pawlu tkellem fuq ir-rapture, meta kellem lit-Tessalonkin, jekk lill-Berejani kellimhom fuq ir-rapture, daw fejn marru jfittxu għar-rapture? Fit-Testament l-Antik. U hemmhekk sabuha hekk ser jiġri jara kif hawnhekk. Jaxxua stess meta tkellem f'Mattew 24 għal biex iseħħ dak li hemm miktub, fejn qiegħed miktub dak li Jaxxua qed jirreferi għalih? Fit-Testament l-Antik. Meta Jaxxua qam fis-sinagoga fil-jum tas-Sibt, fil-jum qaddis tas-Sibt, qam fis-sinagoga fetaħ it-Torah u qara minn Iżajija. Min fejn qed jaqra? Mit-Testament l-Antik. Meta fi triq ta' Emmaus Jaxxua ntaqa' ma' dak iż-żewġ dixxipli u qalu xiġifieri kif int ma tafx ġara f'Ġerusalemm f'dal-aħħar 4 ijiem. U Jaxxua għalhekk beda miexi magħhom u beda minn Mosè u l-profeti isemmilhom il-profeziji kollha li jippuntaw lejh. Ma kellimhomx fuq il-ktib ta' Mattew u ta' Mark u ta' Ġwanni u ta' Luqa, ma kellimhomx fuq l-atti tal-Apostli, ma kellimhomx fuq l-ittri ta' Pawlu jew ta' Ġagbu jew ta' Pietru jew ta' Ġwanni. Ma semmilhomx l-ktib tar-Revelazzjoni, le, imma mill-Iskrittura beda minn Mosè sal-profeti. Hemm mar Jaxxua u hemm iridu mmorru aħna. Hemm iridu mmorru aħna biex naraw Alla x'qiegħed jgħidilna. Araw kemm hija faċli din l-ispjegazzjoni li qed intikom jiena, illi Alla se jaħtaf il-dawk li verament jemmnu fih, joħodhom fid-deżert, id-deżert se jħaddar, id-deżert se jkun fih l-ilma, Alla se jħossib dak il-poplu. Fid-deżert, ħbib tiegħi ma nkunux hemm għal xejn, ftakru li fid-deżert il-poplu kien qiegħed jiġi mnaddaf u hekk ser jiġri hemmhekk fl-istess deżert il-poplu se jibda jsir jaf aktar il-Alla. Dak illi ma kellux il-verità kollha se jibda jsir jaf x'kellu nieqes sabiex ikun jista' jżomm il-liġi kollha ta' Alla.
Ħalli meta mbagħad jiġi Jaxua u jdaħħalna rebbeħin ġewwa Ġerusalemm, inkunu nistgħu nagħmlu dak li Alla qed jistenna minna. U mhux noqogħdu nargumentaw u niġġieldu fuq Facebook għax il-kelma tgħidlek u l-kelma le għax it-Tora ma tixtod għax it-Tora issa. Le. Alla se jgħallimna. U se jgħallimna xiex? It-Tora, il-kelma stess tajt. Il-kelma stess tajt ħanibdew mmorru biex nitalmu l-kelma talla. Aħna ħanibdew mmorru. U nedu li Jaxua għallimna. Kif ħanimxu li noġbuk. Hekk tajt il-kelma. U għawek jaqa it-talim kollu li ħafna jgħidu illi il-liġi illum ma tixtot. Kieku il-liġi illum ma tixtot, Apokalissi 12 vers 17 ma kienx jispiċċa kif spiċċa. U dragun intela bil-korla għal-mara u mar biex jagħmel gwerra mal-qbija ta' nisila. Min huma l-qbija ta' nisila? Ma dawk li ħarsu l-praċetti talla, ġifir il-kmandamenti, it-Tora, il-liġi se jħela li trid bħalma dejjem ngħid jien għax ħafna jelabu bid-diskors ta' biex nilabu d-diskors. L-ewwel nieħdu il-fattu l-argument kollu li rridu nħarsu il-praċetti. Issa xi tfisser il-kelma praċetti huwa fid-dover tiegħek li tmur tagħmel riċerka tiegħek, tistudja u tara xi tfisser il-kelma praċetti. Aħna hekk ma noqogħdux nagħbu bid-diskors, ma noqogħdux nomodu li għandna nomodu. Il-kelma praċetti tfisser il-kmandamenti talla. Iva ħbib tiegħi, l-10 kmandamenti għadhom hemm, u meta qed ngħid l-10 kmandamenti kif allaqthom il-Mosew mhux kif għamilhom il-bniedem. Iva ħbib tiegħi, mżġiex il-liġi talla toqgħod fuq żewġ kmandamenti. Ħobb il-Alla bħalek innifsek b'qalbek kollha u ħobb il-proxmu tiegħek b'qalbek kollha. Kif ħadħobbu l-proxmu tiegħek b'qalbek kollha? Billi ma tiksirx il-kmandamenti minn 5 sa 10. U l-Alla kif se tħobbu b'qalbek kollha? Billi żomm il-kmandamenti minn 1 sa 4. Iva, is-sibt għadu jum qaddis għal-mulej. Alla qatt ma qal illi l-jum qaddis inbidel. Naf li hawn min qed iwassal messaġġi differenti u qed jipriedka li issa wara l-qawmin ta' Jaxua il-jum qaddis sar il-ħadd u mhux is-sibt, din hija gidba falsa u għodu attenti ħbieb ta' għawx għaliha. Imkien fl-iskrittura m'hemm miktub li Alla bidel il-jum qaddis mis-sibt għal-ħadd. Jiena nfakkarkom qabel nagħlaq fiċ-challenge li aħna għamilna fl-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena tas-sena 2017. Fl-ewwel ta' Jannar tas-sena 2017 aħna poġġejna challenge u għedna biex xi ħadd isibilna fejn hemm miktub fil-Bibja illi Alla xi darba kien se jibdel il-jum qaddis mis-sibt għal ħadd. Dan qed ngħidu għaliex permezz tal-profeta Amos kapitlu 3 vers 7 Jehova għalinna, jiena ma nagħmel xejn jekk l-ewwel ma ngħidx lill-profeti tiegħi. Issa nerġa' ngħidilkom, iċ-challenge għadha miftuħem, sibunna liema profeta Alla kellem u qal wara l-mowt ta' Jaxua, il-jum qaddis ħajbda jkun il-ħadd ta' mhux is-sibt. Iċ-challenge hija miftuħa l kulħadd. Sissa ħadd ma rrispondina u jiena ċert ngħidha b'wiċċi bil-qudiem ħadd mu kapaċi jirrispondina jekk mhux għax jawweġ il-kelma talla għal skopijiet tiegħu. Għaliex għal skopijiet tiegħu għax illum mur fl-ma knisja trid, li ma knisja trid. Għejdilhom biex jalqu l-ħattu jżommu s-sibt qaddis u jitilfu n-nies li għandhom. U hemmhekk jaqa' l-imperu tal-knejjes kollha. Imma Alla ma jħares lejn l-imperi tal-poplu, Alla ma jħares lejn il-kultura, Alla ma jħares lejn l-uxuħ, Alla jħares biss bej dak li qalu il-għalix il-kelma tiegħu magħmula bniedem Jaxua ħamaxija Jaxua l-Messija il-bieraħ illum u għada l-istess għal dejjem. Allum ħaniqafaw ħbib tiegħi. Infakkarkom bħalma dejjem ngħid żommu l-Bibja ma' ġemkom, aqraw, fitxu, studjaw u qatt temnu dak li jgħid il-bniedem imma jemnu biss dak li hemm miktub. Insellmilkom. Dan il-programm ġie mwassalilkom bl-għajnuna tal-ħbieb tal-komunità Messianic Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru għas-sit elettroniku messianicmalta.org. Fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianic Malta.